Inti qabelkom ħalli Għanna 5 minuti l-lum għan iskopru daqxejn l-rwol ta' Richmond Foundation f'Malta, flimkien ma' Daniela hawnhekk. Bdejna dan, mela, 50 sekondi x'inhi Richmond Foundation u x'inhu r-rwol tiegħek. Il-Fundazzjoni Richmond hija NGO li taħdem fil-komunità fis-saħħa mentali u jiena CEO. Waħda mhu. Qed tinbidel bil-mod il-mod kemm ilha teżisti Richmond speċjalment il-perċezzjoni dwar is-saħħa mentali f'Malta? Iva, tinbidel. Dal-aħħar 10 snin qisu nbidlet ħafna. L-istigma naqset, jiġifieri l-tabu li hemm madwar is-saħħa mentali u naħseb iva tinbidel għall-aħjar. X'inhuma l-aktar każijiet li intkom taraw komuni li għandna f'Malta hekk? In-nies iktar jiċemplu għal każijiet ta' ansjetà u depressjoni u problemi ta' relazzjonijiet, mhux relazzjonijiet bejn koppji, ma' problemi ta' relazzjonijiet in ġenerali. Intom bħala Richmond imma, meta xi ħadd jitlob l-għajnuna tagħkom, kif tgħinu? Skont il-bżonn tal-persuna, ġifieri skont il-persuna tiggwidana, u aħna niggwidawha fis-servizzi ta' saħħa mentali tagħna u tal-gvern u tal-privat jekk ikun hemm bżonn. Ġifieri tibqa' fuq bażi individwali biex Iva, dejjem fuq bażi individwali. Fuq il-post tax-xogħol li nqattaw l-iktar ħin fih. X'jista' jsir mill-management u mill-ħaddiema sabiex ngħinu fis-saħħa mentali ta' dak li jkun? Ara mill-ħaddiema naħseb l-aħjar li aħna nieħdu ħsieb il-xulxin. Sewwa li Familna dik. jekk inti taraf li hemm persuna li l-imġiba nbidlet tagħha, saqsija kif inhi u meta staqsija kif inhi isma' kif inhi, mhux ngħidu aħna kif inti u mbagħad nifqu hemm u isna nkomplu għaddejjin. U l-employers għandhom bżonn jieħdu ħsieb is-saħħa mentali, l-kura mentali tal-impjegati tagħhom għalfejn għax l-impjegati tagħhom huma jagħmlu il-business ta' dik il-persuna. Bħala komunità issa ħniftħu naqra iktar tajjeb, kif nistgħu ngħinu lil xi ħadd li forsi nħossu l għandu bżonn l-għajnuna? Naħseb l-iktar ħaġa faċli li staqsi. Inti jekk hemm persuna kif għattilkom qabel li qed tara li għandha bżonn xi ħaġa jew taħseb li għandha bżonn xi ħaġa saqsihom kif inhuma u once li mbagħad jgħidulek kif inhuma mbagħad tressaqhom lejn l-għajnuna. Tal-għajnuna tista' tkun ħafna affarijiet skont dejjem il-bżonn tal-persuna. X'inhuma l-ostakli fis-saħħa mentali għal pajjiż bħal Malta massa? Is-saħħa mentali kif bdejna hija qed nitkellmu fuq iktar. Waħda naħseb mill-ostakli l-ikbar li kellna hija l-istigma, ġifieri li aħna nistħu nitkellmu fuq is-saħħa mentali tagħna, imma dik qed tinbidel u għandna bżonn li aħna nitkellmu aktar fuq is-saħħa mentali tagħna. Jista' jkun illi waqt li qed jaraw dal-programm qasir hemm nies illi jħossuhom li għandhom bżonn l-għajnuna. X'inhu l-parir li tagħti mhux lilhom biss, anke n-nisa d-dawra xogħol semmejna illi jiġu għandkom, però ħafna drabi sakemm timbotta dak li jkun jew iktar milli timbotta tħajru biex jiġi mhix l-iktar ħaġa faċli. Ara jekk inti għandek riħ wara 3 ijiem jekk ma jinżillekx id-deni, ħadd tmur tfittex l-għajnuna tat-tabib tal-familja tiegħek. L-istess is-saħħa mentali tiegħek. Jekk inti għandek bżonn l-għajnuna, mur għand tabib tal-familja tiegħek jekk inti tħossok ħafna Aħna għandna dik il-kultura tal-family doctor hawnhekk. Hija tajba ħafna li inti tmur huma mħarġa wkoll fis-saħħa mentali. Mbagħad huma jirreferuk. Mbagħad huma jirreferuk, eżatt. Is-saħħa mentali għandkom kif titrattaw l-għajnuna fis-saħħa mentali għandha etajiet differenti kif tagħtu l-għajnuna? Iva, l-tfal huma mod, l-adulti mod ieħor u l-anzjani mod ieħor. Ġifieri inti għandek bżonn li kull età titratta tal-età tagħha. L-iskejjel. L-iskejjel ġifieri kemm titgħallem ħafna huma kapaċi jkunu wkoll problema minnhom infushom. Intom fejn jidħlu l-iskejjel x'tagħmlu? Xaġa li qed nagħmlu bħalissa u qed inħarġu tfal f'teen mental health first aid fejn huma jarfu s-sintomi ta' saħħa mentali, ta' mart mentali f'xulxin u jmorru għand it-teachers tagħhom li huma mħarġa fil-youth mental health first aid. L-edukaturi tagħna għandhom responsabilità kbira fejn titħol is-saħħa mentali tat-tfal tagħna. Gostajtek illi tħalt għalija, issa logħba. Dan jiena minn hawnhekk nirringrazzjalilkom u l-Richmond għax meta kelli bżonn sibtkom ukoll mhux medalja bħal di hekk waħda tad-deb inti t-tim tiegħek. Grazzi ħafna u dejjem ngħidulkom biex tfittxu lejnuna u tgħinu billi ssaqsu kif qaltilkom Daniela. Grazzi ħafna lilek. Grazzi lilkom. Min-naħa tagħkom intom jekk tixtiequna nġibu lil xi ħadd u nistaqsuh domandi f'ħast f'idejkom.